Il-futur ta' dan il-pajjiż irridu nfassluh il-koll flimkien u għalhekk determinati biex dan il-partit jerġa' jkun dak il-partit li jagħti direzzjoni tajba lil pajjiżna u futur aħjar għal uliedna. Kien dan il-messaġġ illi wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg meta l-erba' filgħodu indirizza attività soċjali organizzata mill-Partit Nazzjonalista fid-Dar Ċentrali. Bernard Gregg tkellem dwar kemm il-Partit Nazzjonalista qed jaħdem u jistinka sabiex jibqa' viċin in-nies u jfassal politika li fiċ-ċentru tagħha ikun hemm il-bniedem. Huwa fakkar kif il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar ġimgħat investa f'enerġija alternattiva fosthom investiment f'pannelli solari li ġew installati fuq il-binja tad-Dar Ċentrali. Dan juri kemm il-Partit Nazzjonalista jemmen fl-użu ta' enerġija alternattiva. Kien hawn fejn semma il-falliment tal-gvern ta' Robert Abela fis-sistema tal-enerġija fejn ma investix fis-sistema tal-cables ta' taħt l-art, b'konsegwenza li fl-aħħar ġimgħat u anke fl-aħħar jiem pajjiżna sofra qtuħ fil-provvista tal-elettriku f'temperaturi mill-aktar sħan. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista ħareġ bi proposti konkreti dwar id-distribuzzjoni tal-elettriku, proposti li jassiguraw li pajjiżna ikollu provvista ta' enerġija iktar b'saħħitha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar is-sistema edukattiva ta' pajjiżna wara li l-gvern ma investix fil-bini ta' skejjel ġodda, b'konsegwenza li fl-aħħar snin rajna żieda anke fl-ammont ta' studenti minħabba żieda fil-popolazzjoni. Iż-żieda tal-popolazzjoni wasslet ukoll għal piżijiet fuq is-sistema infrastrutturali ta' pajjiżna. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg jgħid li l-gvern ta' Robert Abela m'għandux pjan fit-tul lanqas għal dan is-settur.